Għadu fil-periklu tal-mewt il-priġunieri li il-ħadd prova jneħħi ħajtu bidejh meta nstab kważi bla ħajja fiċ-ċella tiegħu. Net News jista' jikkonferma li l-priġunier ta' 30 sena għadu qed jinżamm fuq il-magni fl-ITU kif bħalissa għaddejja l-inkjesta maġisterjali. Il-priġunier li hu Malti ittieħed b'urġenza l-Isptar Mater Dei tard il-ħadd wara nofsinhar fejn ġie ċertifikat fil-periklu li jitlef ħajtu. Jidher li fil-ħin tal-attentat ir-raġel kien waħdu fiċ-ċella b'rapporti indikaw li fl-aħħar ġimgħat fl-ebda ħin ma kien hemm indikazzjonijiet li r-raġel kienet ibati minn xi problemi. Is-sorsi tagħna ikkonfermaw li l-priġunier kien fil-ħabs fuq każ ta' vjolenza fuq ommu għaliex ir-raġel huwa dipendenti fuq id-droga. L-inkjesta dwar dan il-każ qed titmexxa mill-Maġistrat Doreen Clark għalkemm il-Gvern ħatar inkjesta separata li suppost se tinvestiga b'mod indipendenti l-operat tal-ħabs. Qabel dan il-każ kien hemm każ ieħor serju li konferma nuqqasijiet kbar li hemm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, każ li seħħ fil-bidu ta' Lulju li għadda bil-mewt ta' priġuniera li kienet ukoll pruvat tneħħi ruħha b'idejha mara illi kienet 12 persuna li mietet fil-ħabs kemm ilu taħt it-tmexxija tal-Kurunell Elix Dalli. Dan il-fatt wassal għal kritika qawwija fil-konfront ta' tmexxija tal-ħabs u anke tal-Gvern Laburista għalkemm il-Ministri qed jibqgħu jiddefendu lil seħibhom Byron Camilleri. Sitwazzjoni fil-ħabs hija materja li taqa' taħt ir-responsabilità tal-kollega l-Ministru Byron Camilleri, Ministru li fl-aħħar sena u 8 xhur ħadem qatih fuq diversi aspetti xejn inqas fil-ħabs nħalli fidejh għaliex naħseb huwa wieħed mill-iktar kollegi qabbli li għandna fil-grupp. U fil-waqt li l-Ministru Jimborġ iddefenda l-kollega tiegħu anke meta fl-aħħar xhur li mwiet fil-ħabs kompla jiżdied, staqsejna jekk il-Kabinett tlaqqax matul din il-ġimgħa meta priġunier ieħor prova jneħħi ħajtu bidejh. Ġimgħa l-Kabinett tlaqqa però jew għaliex l-iżviluppi kienu jekk tlaqqax okej, mhux jekk kienx diskuss tlaqqa din il-ġimgħa. Naħseb illi il-Gvern għandu l-modi tiegħu ta' kif jaħdem u jregola u hemm regoli wkoll li jridu jiġu rispettati u għal daqstant m'għandix inżid fuq il-mistoqsija tiegħek. Minkejja li materja bħal din hija waħda serja, informazzjoni li kiseb dan l-istazzjon turi li din il-ġimgħa fil-verità il-Kabinett għal xi raġuni ma tlaqqax bil-Prim Ministru jinsab igawdi il-vaganzi tiegħu.